Il-futur tax-xogħol huwa xi ħaġa flessibbli ħafna fis-sens li jiddependi wkoll mill-opportunitajiet li pajjiż jirnexxielu joħloq, però importanti wkoll li jkollok qafas leġislattiv li jgħin. Qafas leġislattiv li jgħin li jkollok investiment imma fl-istess ħin li jħares u jiddefendi l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema. U hawnhekk nara li kemm il-ħaddiema u kemm min iħaddem huma alleati ta' xulxin. Naturalment il-gvern jilgħab parti importanti wkoll li jqarreb iż-żewġ naħat lejn xulxin min iħaddem u l-ħaddiema. Fl-aħħar mill-aħħar aħna tlieta parti mis-sħab soċjali f'pajjiżna u għalhekk huwa importanti li jkollna dialogu soċjali b'saħħtu li jkollna id-diskussjonijiet b'saħħithom. Jekk naraw dak li għaddejna minnu f'dal-aħħar xhur dialogu soċjali b'mod kontinwu u b'mod miftuħ u onest irnexxinna nsalvaw eluf ta' impjiegi f'pajjiżna. U jekk naraw anke l-istatistika li tippubblika l-istess Unjoni Ewropea pajjiżna qed jikseb riżultati pożittivi ħafna f'pandemija fejn għandu x'jaqsam anke addirittura il-ħolqien tax-xogħol, mhux biss li niddefendu il-ħaddiema li jibqgħu fuq il-post tax-xogħol, imma addirittura li jkollna wkoll postijiet tax-xogħol ġodda li qed jinħolqu. U allura nara li għandna nkunu ottimisti għall-li ġej u naturalment il-futur tax-xogħol apparti li jiddependi fuq il-ħolqien ta' postijiet tax-xogħol ġodda jiddependi wkoll fuq kemm ikollna rispett lejn xulxin u kemm naturalment il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u ta' min iħaddem jiġu rispettati. Li għandu jsir huwa li naturalment nagħmlu l-almu kollu tagħna biex noħolqu dawn l-opportunitajiet u nkomplu noħolqu dawn l-opportunitajiet. U li ma nibżgħux mill-bidla. L-ekonomija diġitali tista' ġġib bidla fil-mod kif aħna naħdmu, tista' ġġib bidla wkoll addirittura fil-post tax-xogħol tagħna li jkollna nbidlu l-post tax-xogħol tagħna. Allura l-ħtieġa ta' edukazzjoni, ta' taħriġ, ta' upskilling tal-ħaddiema tagħna biex ikollhom il-ħiliet u l-għodda meħtieġa bħal kull post tax-xogħol huwa importanti ħafna li aħna nissalvagwardjaw l-interessi tal-ħaddiema. Li l-ħaddiema jiġu salvagwardjati anke bil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. U allura irrispettivament mhix jekk hux l-ekonomija diġitali jew xi tip ta' xogħol ieħor, dak li jaqgħad dan kollu huwa li aħna niddefendu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tagħna b'kull mod billi naraw li filwaqt li l-ħaddiema għandhom ir-responsabbiltajiet fuq il-post tax-xogħol tagħhom, però wkoll għandhom id-drittijiet tagħhom, mhux biss id-dmirijiet imma id-drittijiet tagħhom. Jekk aħna nżewġu daw il-kunċetti flimkien ċertament li għandna nkomplu nifjorixxu bħala pajjiż anke fejn għandu x'jaqsam il-ħolqien ta' impjiegi.